Il-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol stqar li l-Aġenzija Identità qed tkun trasparenti u effiċjenti biex tikkopera b'mod sħiħ fi kwalunkwe investigazzjoni għat-twettiq tal-ġustizzja. Stqarrija mill-Gvern referiet għal dikjarazzjoni mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista li mill-ġdid iddeċidiet li tkun populista u talbet li Identità tippubblika l-investigazzjoni interna li saret dwar l-allegat ħruġ ta' karti tal-identità foloz. Il-Ministeru qal li b'dak li qed titlob l-Oppożizzjoni taf li possibilment jiġi preġudikat il-każ waqt li tiġi mfixkla r-rett amministrazzjoni tal-ġustizzja. Ingħad li l-Oppożizzjoni taf ukoll li kien ikun aktar għaqli li kieku stabbilixxiet il-fatti qabel għal darb'oħra għażlet li tkun populista. Minflok, kif kien diġà rrapportat, kienet l-Aġenzija stess li fis-7 ta' Awwissu offrit l-assistenza meħtieġa lil sidien ta' proprjetajiet li jirċievu ittri indirizzati lejn persuni mhux irreġistrati fuq ir-residenza tagħhom. B'referenza għal dan, il-Ministeru sostna li l-Ġustizzja ma ssirx bir-rapporti fil-medja iżda billi jittieħdu l-azzjonijiet neċessarji quddiem allegazzjonijiet ta' ksur ta' liġi u dan billi jsir rapport lill-Pulizija. L-Aġenzija Identità mhux biss diġà għamlet dan iżda qed tieħu bis-serjetà kwalunkwe allegazzjoni, dubju jew rapport li jasal għall-attenzjoni tagħha. Illum, bl-istrutturi msaħħa tad-diliġenza u konformità, l-Aġenzija għandha l-għodda kollha biex tagħmel dan b'aktar trasparenza u effiċjenza u qiegħda f'pożizzjoni aqwa biex tkun tista' tikkopera b'mod sħiħ fi kwalunkwe investigazzjoni għat-twettiq tal-ġustizzja. Minbarra hekk, kienet ukoll li wara investigazzjoni interna mit-taqsima tal-Compliance u l-Expatriates Unit għaddiet l-informazzjoni, inkluż il-provi kollha misjuba, lill-Korp tal-Pulizija biex kompli tistħarreġ u tieħu kwalunkwe azzjoni neċessarja skont il-liġi. Identità diġà qalet preċedentement li hemm raġunijiet varji għal xi każi simili jseħħu, fosthom li inkwilini ma jinformawx lilha jew fornituri ta' servizzi bi bdil tar-residenza. Il-Ministeru tenna l-appell biex kumpaniji u fornituri ta' servizzi lokali jivverifikaw l-indirizz tal-klijent mad-dokument tal-identità qabel jirreġistraw id-dettalji fis-sistemi tagħhom.